Isti konferma oħra lil Honda CR-V li Tonio Fenech xtara lejliet l-elezzjoni ġenerali li għaddiet minant il-Ministeru li tiegħu kien Ministru tiswa ferm iktar mill-2,000 € li ħallasu. L-eks Ministru Fenech kien ħallas 1,908 € għal karozza li l-Gvern kien xtralu għal 25,000 € u dan biex juża bħala it-tieni karozza tiegħu. Wara li ftit ġimgħat żvelajna li kien prova jbieħha fuq Malta Park għal 7,800 €, il-karozza ta' Tonio Fenech issa qiegħda għal beħ minn showroom ta' bijjieħ tal-karozzi f'Birkirkara, lokalità fid-distrett li minnu ikun elettu. Id-dealer tal-karozzi qed jitlob 7,000 € għal karozza li 3 snin ilu Tonio Fenech xtra għal inqas minn 2,000 € biex il-karozza ta' Tonio Fenech tibqa' waħda fejn il-valur tagħha jitla' u mhux jinżel. Għaddejt il-bieraħ rajt dak il-Honda. Honda CR-V Silver. Dak tal ma sena hu? Tal-04 ta' Malta dak. One owner. U dak xi kemm qiegħed? Dak 7. 7, ma dak il-liċenzja tiegħu naħseb Olja. Bl-antika. Le, bl-ħisa hija. Dak ta' Malta. All right. Dak il-liċenzja ta' 200 € titla' ġifieri. All right. Għadu għandek ġifieri nista' niġi nara. Hija ma għadu diħa dak hija mela. All right, għadu diħa. All right. U għadu mili baxxa ħafna dak, Ġifieri tajjeb bħala karozza tissuġġeri. Minkejja li esponejna kif rid jagħmel il-qlieħ mill-karozza li xtara mill-Ministeru, Tonio Fenech kemm il-darba ddefenda id-deal li jagħmel jumejn qabel l-elezzjoni. La sa problema bil-ftehim u lanqas bil-mument li sar. Kuxjenza. Xtrajta oriġinarjament xtrat mill-Ministeru, mill-Gvern. 25,000 €. U inti xtrajta 3 jiem qabel l-elezzjoni inqas minn 2,000 €. Kont sa nispiċċa minn Ministru. Tajjeb, u allura dak huwa l-mument fejn inti taħdem dim xi blima li tixrab dik is-somma miżera. Mhix somma miżera. Wara li Tonio Fenech iddefenda mill-bidu sal-aħħar l-aġir tiegħu f'dan il-każ, sar magħruf ukoll li kien biss qabel l-aħħar elezzjoni li għall-ewwel darba ministri ingħataw iċ-ċans li jixtru l-vettura li kienu jużaw.